F'rapport tal-Kummissjoni Ewropea maħsub biex identifika l-isfidi li għandu kull pajjiż membru, kien innotat kif sar progress f'pajjiżna fil-miri ekonomiċi u soċjali miftema mal-Unjoni Ewropea. Dan wara li s-sena li għaddiet il-Kummissjoni Ewropea kienet ipproponiet li Malta titneħħa mill-proċedura tad-deficit eċċessiv. Fost l-oħrajn il-Kummissjoni tirrimarka kif household consumption and net exports have been the main engines of growth u li growth has been job-rich and broad-based. Analiżi li kif innota l-Gvern bistqarrija tikkuntrasta sewwa mal-analiżi tal-Oppożizzjoni li sostni li tkabbir ekonomiku ġej minn spiża tal-Gvern. Min-naħa l-oħra l-esperti tal-Kommissjoni qed ibassru li bir-rata qawwija ta' tkabbir ekonomiku sa tmiem din il-leġislatura, il-ġid nazzjonali ras ar-ras ta' Malta se jkun kważi laħaq il-medja Ewropea. Ir-rapport jikkonferma wkoll li l-ammont ta' impjiegi ġodda li ġew ikkreati fl-aħħar snin huma ferm ogħla minn dawk f'perjodi preċedenti. Tant li l-Kummissjoni tgħid li s-suq tax-xogħol f'pajjiżna huwa among the most dynamic in the EU. Fattur ewlieni fit-titjib tal-kompetittività ta' pajjiżna u s-sostenibilità ekonomika kienu l-finanzi pubbliċi, tant li l-Kummissjoni qed tbassar li sa tmiem din il-leġislatura il-piż tad-dejn nazzjonali ser jaqa' taħt is-60% u li ma jeżistux riski finanzjarji fis-snin li ġejjin. Il-Kummissjoni notat ukoll li l-Gvern beda jindirizza s-sostenibilità tal-pensjonijiet u s-saħħa, dan wara sena fejn ir-rata ta' faqar u esklużjoni soċjali baqgħet stabbli għall-ewwel darba wara ħafna snin. Il-Kummissjoni notat il-pjani tal-Gvern biex ittejjeb il-pensjoni minima kif ukoll it-titjib fil-kreditti ta' kontribuzzjoni nieqsa. Dan huwa ferm importanti għax l-esperti tal-Kummissjoni jinnotaw li l-faqar fost anzjani kien tħalla jola aktar mill-medja Ewropea għal il-Gvern. Il-Kummissjoni ħarset ukoll lejn il-ħidma tal-Gvern f'diversi joqsma oħra, innotati tnaqqis fil-waiting lists fl-isptarijiet pubbliċi, l-ewwel riżultati pożittivi tar-riforma fil-qrati, it-tisħiħ fl-aċċess għall finanzjament ta' azzjendi żgħar u medji u l-bidliet fil-qasam tal-enerġija.